It-tlieta wara nofsinhar fil-kappella tal-Isptar Mater Dei inġabru l-mara ħbieb u kollegi ta' għaxix biex jagħtuh l-aħħar tislima. Monsinjur Philip Kanleja qal li dawk li attendew ridu juru simpatija ma' martu f'dan iż-żmien diffiċli. Huwa qal li għaxix dejjem fittex illi jaqdew jgħin lil-ħadd ieħor. Xieda ta' dan hija l-kawża tal-mewt tiegħu. Huwa sostna li wara dan l-inċident għaxix jistħoqlu li jingħata ġieħ ir-Repubblika. Wara din iċ-ċerimonja, martu u n-nies preżenti mxew lejn il-kamra mortwarja biex isellmu lil għaxix għall-aħħar darba. Il-katavru tiegħu ittieħed lejn l-ajruport ta' Malta għall-Eritrea fejn ser isir il-funeral.